kien is-sibt filgħaxija meta s-sur Massa l-iskola tiegħu f'San Ġwan infurmah li ġenituri se jirtiraw lil uliedhom mill-iskola għax innutawh jidħol l-iskola b'basket bil-kuluri tal-qawsalla u għalhekk ma xtaqux li jgħallem lil wieħed minn uliedhom. Però mbagħad tweġġek u l-iktar li nħoss hija ngħid min jafx se tħosshom jekk issir taf li ġar hekk dejjem hekk. Is-sur Vassallo qal li dan l-episodju ħadu lura ta' meta hu stess kien student l-università. L-università kien hemm min mhux qed ngħidlek il-maġġoranza ta' ma kien hemm min u sfortunatament inti dawk jibqgħu fik min iweġġak. Illi pereżempju dax daħal teacher jagħmel, dan daħal teacher għax għandu ħsibijiet oħra f'moħħu. Weġġawni ħafna. Spjega li wara li l-istorja ħarġet fil-pubbliku u rali fuq il-midja soċjali kien hemm ħafna qed jattakkaw lil dawn il-ġenituri, iddeċieda li jiddefendihom. Mibeda ma titpattix b'forma ta' mibeda oħra qatt. Jiġifieri ma nistax niġġieled l-omofobija xenophobic comments, ma nistax. Esprima gratitudni għas-solidarjetà li rċieva mill-poplu u mill-amministrazzjoni tal-iskola u jħossu kuntent li l-ġenituri iddeċidew li jħallu lil uliedhom fl-iskola. L-imħabba li tħoss u li ta' u nieħu pjaċir ukoll illi isni għall-bidu tħossuk li inti tiġġieled waħdek, imissa naf li mhux jien qed niġġieled waħdi. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima qal il-TVM News li minn din l-istorja il-komunità edukattiva ħarġet aktar b'saħħitha għaliex ħareġ il-messaġġ li lan tal-iskejjel hu li assiguraw li fil-perkors edukattiv tagħhom it-tfal ikollhom l-għodda kollha biex jilħqu l-potenzjal tagħhom. Il-Ministru qal li jinsab kuntent għal mod kif l-amministrazzjoni tal-iskola ta' San Ġwan mexxiet fuq din is-sitwazzjoni delikata u kif wara laqgħa kordjali il-ġenituri iddeċidew li jħallu lil uliedhom f'din l-iskola.